Fil-qorti, fl-aħħar ġimgħa bdew proċeduri fil-konfront ta' 11-il persuna li tresqu fl-20 ta' Marzu li għadda b'rabta ma' akkużi serji ta' ħasil ta' flus, korruzzjoni u falsifikazzjoni ta' dokumenti fost l-oħrajn. Minkejja li l-maġġor parti tal-akkużi huma fil-konfront tal-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri u Brian Tonna, il-persuni l-oħrajn ukoll qed jaffaċċjaw akkużi serji. L-allegat involviment ta' missier Keith Schembri, Alfio Schembri, huwa relatat ma' ċekkijiet li kienu joħorġu mill-kumpanija Casco f'isem Alfio Schembri li mbagħad kienu jgħaddu għalant Keith Schembri. Allegatament, dan sar biex Keith Schembri seta' jibqa' jieħu paga waqt li kien fil-kariga ta' Chief of Staff. F'dan il-proċess kien involut Robert Zammit tal-Casco, fejn sissa jidher li kien l-uniku involviment tiegħu fil-każ. Zammit wieġeb mhux ħati, iżda qed jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Alfio Schembri wieġeb mhux ħati tal-akkużi u għamel kważi 10 ijiem fil-ħabs ta' Kordin qabel ma ngħata l-libertà proviżorja fl-aħħar jiem. L-involviment ta' Malcolm Sherry tal-Casco jidher li kien l-iktar fid-dil tax-xiri tal-Magnet Times għaliex kien involut fid-diżinn tal-proġett u kien arrestat waqt li kienet jilgħab it-tennis. Malcolm Sherry wieġeb mhux ħati iżda qed jinżamm Kordin. Carcini ta' Nexia Biti jidher li kien involut f'ħafna mill-manuvri li fihom kien involut Brian Tonna u Manuel Castagna li wkoll hu parti mill-kumpanija Nexia Biti u involut f'ħafna mill-akkużi li fihom qed jissemmew Tonna u Cini. Persuna oħra akkużata b'involvimenti hija Catherine Bonding Carter li wkoll tifforma parti minn Nexia Biti. Mistoqsija dwar dokumenti backdated li ħolqot, Bonding Carter wieġbet li dak kollu li għamlet kien fuq istruzzjonijiet ta' Brian Tonna u Carcini li kienet tobdi. Apart il-Casco u Nexia kien hemm l-involviment tal-kumpanija Zenith bid-diretturi Lorraine Falzon u Matthew Pace ukoll tresqu l-qorti. Falzon u Pace ingħataw il-libertà proviżorja wara xi jiem fil-ħabs ta' Kordin. Fatt interessanti li ħareġ kien li Brian Tonna kien irrefera lil Keith Schembri bħala klijent ta' Zenith u sussegwentament Schembri għamel l-istess bl-akkużati l-oħrajn kif ukoll Adrian Hillman.